8 esperti jew 29% tal-esperti li suġġerixxa l-Irlandiż Jeremy Harbinson lil maġistrat Gabriella Vella fl-inkjesta tal-isptarijiet kienu gradwati friski u trainees. Għaldaqstant ma kinux speċjalizzati f'xogħolhom kif jirrikjedu wkoll standards internazzjonali u linji gwida tal-Kunsill tal-Ewropa. F'din is-saga infinita dwar dik li qed tiżviluppa bħala farsa sħiħa bi spejjeż tal-fondi pubbliċi jirriżulta kif ħadd minn dawn it-tmien esperti ma kien kompetenti biżżejjed biex jikkwalifika bħala espert tal-qorti, mhux l-inqas f'każ kumpless bħal dak tal-isptarijiet. L-esperti Callum Coulter, Kieran Martin Neeson, Courtney Rachel Ann Jameson, Philip Matthews, Patrick James Anderson, Barry O'Donnell, James McCullough u Zara Melody kienu kollha gradwati ġodda jew trainees fis-setturi tal-IT, il-computing u fl-accountancy. Il-linji gwida tal-Kunsill tal-Ewropa jisħu b'mod speċifiku dwar l-irwol tal-esperti tal-qorti u kif dawn għandhom jintażlu fuq il-kwalifiċi, l-esperjenza u l-ħiliet tagħhom. Iżjed minn hekk, jitennu li l-esperti li huma parti minn proċess ġudizzjarju għandhom jippreżentaw lil qorti l-fatti skont l-għarfien speċjalizzat, l-edukazzjoni u l-esperjenza tagħhom u li tali fatti jistgħu jinkisbu biss mill-ispeċjalisti. L-espert ewlieni u l-project manager Jeremy Harbinson fix-xhieda li ta' bil-video fil-qorti nhar 28 Ottubru li għadda qal taħt ġurament li l-espert intażlu minnu fuq il-bażi tan-netwerk ta' kuntatti li għandu u għal dawn ir-rakkomandazzjonijiet il-Maġistrat Vella qabdet u ħattrithom bħala esperti għax lilu kienet tafdaħ. Issa jirriżulta li 29% ta' dawn l-esperti tal-qorti ma kienu xejn ħlief esperti ta' parsi. Fl-affidavit tiegħu tal-10 ta' frar li għadda, Harbinson ukoll semma li kien irrakkomanda ma' 30 espert, ammont differenti minn dak ta' 28 bih inkluż li joħroġ mir-rapport tal-inkjesta. Kif diġà rrapportat minn One News, Harbinson ukoll ma kienx eżatt dwar l-ammont ta' esperti li ħadmu kuljum fuq l-inkjesta, meta taħt ġurament qal li kien hemm mal-20 iżda skont l-invoices li ppreżenta hu stess ħareġ li kienu qed jaħdmu madwar 6 esperti kuljum. Iżjed minn hekk, Harbinson stqarr fix-xhieda tiegħu li ma kienx jaf min ikkontribwixxa xiex għar-rapport finali li ħalef għalih. Avolja bħala espert ewlieni, suppost kellu jiflih sew.